Il-ħadd it-tajjeb. Illum 8 ta' Settembru, solennità ta' twelid tal-Verġin Imqazza Marija. Nilqakom għal din il-qoddisa mill-kappella dedikata lil bambina fil-Forti Sant'Angelo fil-Birgu. Din il-kappella, imħaffra fil-blat, kienet il-parroċċa tal-Birgu qabel ma nbniet dik ta' San Lawrenz u ġa kienet tissemma fl-inventarju tal-1274. Il-qoddisa tal-lum se titmexxa mill-Arċisqof Ċarles Scicluna. Jikkonċelebraw l-Arċipriet Duncan Busuttil flimkien mal-kapitlu tal-parroċċa tal-Birgu. Wara l-qoddisa se jsir id-berik tal-qabar u l-mafkar li hemm qrib din il-kappella. Fih jingħad li hemm midfuna vittmi tal-assedju l-kbir u tal-pesta li ħakmet lil pajjiżna seklu wara. Infakkarkom li tistgħu iżuru l-website behold.mt biex titlu aktar fil-fond tal-Vanġelu tal-lum, kif ukoll issibu talb u riflessjonijiet spiritwali marbuta mal-festa tal-lum. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u l-Ispiritu Santu, Amen. Il-paċi ma'kom. Edin niċċelebraw it-twelid ta' Sitna Marija u minn dan il-post antik u għażiż
qegħdin niċċelebraw il-ħarsien lil mulej dejjem tagħna bl-interċessjoni tagħha. Illum infakru wkoll il-vittmi tal-assedju l-kbir tal-1565, nitolbu għal paċi fid-dinja, nitolbu biex il-mulej bħalma nitolbu fl-Innu Malti kull darba li nitolbu nkantawh. Jibqa' jħares lilna bħalma dejjem ħarisna. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missieri tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej id-don tal-grazzja tas-sema u kattar islim tiegħek fuqna, miġburin għal festa solenni ta' twelid tal-Verġni Marija li ġabet lil-libnek fid-dinja bħala bniedem u hekk infetħet għalina triq tas-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Mikea. Dan jgħid il-mulej, int Betlehem Afrata, ċkejkna fost il-familji ta' Ġuda, minnek qed joħroġli dak li jkun prinċep f'Iżrael. U għandu l-bidu tiegħu mill-qedem, sa minn dejjem ta' dejjem. Għalhekk il-mulej jitlaqhom sa ma teħles dik li jiflu ġieħ tal-ħlas. Imbagħad il-bqija ta' ħutu jerġgħu lura f'ostu li Iżrael. U hu joqgħod jira l-merħla tiegħu bil-qawwa tal-mulej, bil-glorja ta' isem il-mulej Alla tiegħu. U huma jagħmlu fi żgur, għax issa tkun kbira setatu sat-trufijiet tal-art, u dan ikun islim. Il-kelma għal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Nifraħ fuq li nifraħ fil-mulej. Flimkien, nifraħ fuq li nifraħ fil-mulej. Jien fit-tieba tiegħek mulej nitma'. Tifraħ qalbi għall-għajnuna tiegħek. Nifraħ fuq li nifraħ fil-mulej. Nanni lill-mulej għal-ġid li għamilli. Flimkien, nifraħ fuq li nifraħ fil-mulej. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Romani. Ħuti, aħna nafu li Alla ma' dawk li jħobbuh, ma' dawk li huma msejħin skont il-providenza tiegħu, f'kollox jaħdem jitfid għal ġid tagħhom. Għax lil dawk li huwa rafhom mill-bidu, ippredestinhom ukoll biex jieħdu s-sura fuq ix-xbija ta' ibnu. Ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Lil dawk li predestinhom sejħilhom ukoll. Lil dawk li sejħilhom iġġustifikhom ukoll.
lil dawk imbagħad li ġustifikhom iglorifikhom ukoll. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Ħin jgħid Verġni Mqazza Marija u tassew jistħoqlok kull tifħir. Minnek twilet Kristu Alla tagħna, ix-xemx tal-ġustizzja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. It-tnissil ta' Ġesu Kristu sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien ħarġet ilha bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u li ma rridx ixandara quddiem kulħadd. Għamel f'rasu li jbagħatha bil-moħħbi tan-nies. Wara li qataħħa li jagħmel hekk derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi bin David, la tibżax tilqandek lil Marija b'martek, għax dak nitnissel fija ġib il-ħidma tal-Ispirtu Santu. I kollha iben u inti semmih Ġesu, għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubietom. Dan kollu ġara biex isseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: Ara x-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Immanuel, li bil-sinna jfisser Alla magħna. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir li l-Kristu. Il-Vanġelu li kemm smajna ma jitkellimx fuq it-twelid tal-Verġni Marija, jitkellem dwar it-tnissil ta' bina Ġesu. Jindika lil din il-mara li il-ġenituri tagħha Anna u Ġwakkin semmewa Marija, jindika bħala il-feddej. U Alla juri li l-nifsu f'ibnu b'żewġ ismijiet sbieħ importanti li jagħtu sens profond lil festa li qegħdin nagħmlu llum, li aħna bir-raġun minħabba l-istorja ta' pajjiżna insejħula il-Vitorja. U bir-raġun ukoll din il-belt insejħula Vittorjosa. Dawn iż-żewġ titli għandhom l-eruq fl-istorja ta' pajjiżna fil-ħelsien mill-assedju tal-1565 u f'dak ukoll tal-1943. Tradizzjonalment u providenzjalment, it-tmiem ta' dawn iż-żewġ assedji ħorox u kruduli li fuq pajjiżna ġabu ħafna ħsara u telf, il-ħelsien minnhom sar propju bejn is-7 u 8 ta' Settembru. U l-poplu tagħna dejjem għaqqat dawn l-avvenimenti mal-interċessjoni ta' din it-tifla li titwilet bħallum, din it-tifla ċkejkna bint Sant'Anna u San Ġwakkin. L-artist bravu Manuel Farrugia fi trittiku ġdid inawgurat mill-parroċċa imma bil-ħidma u bil-ġenerożità u bl-inizjattiva ta' Heritage Malta li daħħom verament aħna grati u nirringrazzjawhom. Dan it-trittiku ġdid f'idioma kontemporanja imma verista jatina l-ferħ ta' dawn il-ġenituri
li ħadnu din it-tarbija ċkejkna Marija, indikata propju bid-diadema bit-12 stilla madwara, allura tinduna dak mhux il-Bambin Ġesu, imma jasitna Marija. U kif kien it-trittiku l-antik u bħalma kienet fl-ikonografija ta' żmien il-kavallieri, mal-ġnub hemm il-patruni ta' Malta ta' żmien. Il-patrun tal-Ordni San Ġwan Battista u l-patrun tal-Gżejjer tagħna San Pawl. Fil-parroċċi tagħna ħafna drabi kollok dawn iż-żewġ kwadri laterali ta' San Ġwan Battista u ta' San Pawl, għax daw kienu l-patruni ta' Malta fi żmien il-kavallieri, il-patrun tal-Ordni u l-patrun tal-Gżejjer tagħna. Ma fin-nofs tat-trittiku hemm dix-xena ta' familja ferħana bit-twelid ta' binthom. Il-ferħ tagħna l-Maltin u l-Awċin illum mhux biss għat-twelid ta' Omm il-Feddej, imma wkoll għal dak li jfisser dan il-jum fl-istorja ta' pajjiżna. Ħares mulej kif dejjem int ħarist. Aħna qegħdin niċċelebraw dawn l-anniversarji importanti biex infakru li Alla dejjem kien magħna. Għalina Alla kien tassew Salvatur, kien tassew Alla magħna. F'jum il-Vitorja niftakru dejjem f'dawn it-titli sbieħ li il-missier jażel għal-ibnu, Jexua, Alla jsalva, Emanuel, Alla magħna. Jekk aħna f'jum il-Vitorja irridu nirringrazzjaw il-Alla, nirringrazzjawh tal-li kien magħna bħala Salvatur u ħellies, tal-li kien magħna dejjem, Alla magħna. Imma niftakru wkoll fl-eluf ta' nies fi żewġ naħat, vittmi tal-ġlida tal-poter li għadha tagħmel ħsara kbira anke fi żminijietna. Aħna l-aħwa wara ħafna telf u ħsara ġibnu żewġ fl-istorja tagħna. Malta qatt ma kienet mirbuħa, il-belt vittorjoża u dan il-kastell, dan il-forti, dan kienu maxxieda ta' kemm għaddew nies imma qatt ma kienu dawk li rebħu fi gwerra armata. Mhux għax ma ġewx u forsi xtaqnihom imorru llum qabel għada, imma llum irridu nfakru mumenti demmija li ħallew ħafna vittmi. Wara din il-qudiesa bħalma ssir kull sena, aħna nagħmlu ċerimonja li fiha nfakru l-vittmi tal-assedji tagħna, mod speċjali dak tal-1565. Imma rridu wkoll infakru f'tant nies fl-istorja ta' pajjiżna taw ħajjithom għal ġid tal-komunità. U minnhom nitalmu li l-għotja ta' ħajjitna tkun sabiħa jekk tkun għas-sewwa u għall-ġustizzja. Nitolbu l-interċessjoni ta' Verġni Marija f'jum it-twelid tagħha. Li sa xurilu iċċelebrajna it-tnissil bla deba tagħha. Li sa xhur wara bħallum niċċelebraw it-twelid tagħha minn Anna, il-mara ta' Ġwakkin. U kif disa xurilu fraħna fit-tannieqa intima tal-imħabba tagħhom, illum nifirħu billi naraw il-frott tal-imħabba tagħhom. L-om titwielet missjoni speċjali li tkun Omm il-Feddej. Ejjew illum aħna u narawh fuq ix-xefaq ta' ħajjitna, dak id-dawl fietel kiebi li jindika li x-xemx dal-waqt titla, nifirħu u nitennew. Għaliex fit-twelid tal-Verġni Mqazza Marija, il-Knisja kollha tifraħ. Minna twilet Kristu Alla tagħna, ix-xemx tal-ġustizzja. U nitolbu wkoll bħalma tlabna fit-talba tal-festa tal-lum biex il-mulej bid-don tal-grazzja tas-sema ikattar is-sliem tiegħu fuqna. Illum waqt li nifirħu lil mulej ħalisna
mill-lawġ kbir għal darba darbtejn, nitolbu fuqna u fuq id-dinja il-paċi, il-ħelsien mill-gwerer, mill-inġustizzji, mill-vjolenza, mill-qtir, dak kollu li jkisser il-bniedem, li joħloq il-kultura tal-mewt u mhux tal-ħajja. Illum aħna nifirħu fit-twelid ta' tarbija ċkejkna. Jingħata lilna sinjal ta' tama. Nitolbu li f'pajjiżna kull twelid iġib il-ferħ miegħu. Kull twelid jkun twelid maħbub u mixtieq. Kull twelid jagħti tama ġdida lill-familji tagħna u lis-soċjetà tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost id-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna, u għall-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum weġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem f'hom mill-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbuk mulej il-qattalb tagħna dan il-jum solenni ta' Sitna Marija imwielda minn Anna u minn Ġwakin, dan il-jum solenni ta' Sitna Marija tal-Vitorja, biex inti tatina l-grazzja li nirbħu il-ħażen kollu fina u madwarna. Nitolbuk mulej li tkun għalina Salvatur, li teħlisna minn kull jasar ta' dnub, li tatina l-grazzja li ngħixu ta' uliet ħielsa, ferħana u fil-paċi. Nitolbuk mulej li inti tkun għalina Emanuel, Alla magħna, inti li dejjem ħaristna, kompli ħarisna, għatina is-slim bejjietna, sedda fil-Maltin il-għaqda u slim. Nitolbu. Mulej inti s-Sultan tal-paċi, fit-twelid ta' ommok nitolbuk il-grazzja, l-umanità kollha tom fil-paċi ta' ruħ safja u rżina. Nitolbu għal-vittmi kollha tal-gwerra, għal-vittmi tal-assedji tal-1565 u tal-1943, għal-vittmi ta' kull vjolenza biex int mulej fil-ħina tiegħek tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbuk mulej minn dan il-post li ra battalji mdemmija f'isem Alla biex ikun hemm paċi bejn ir-reliġjonijiet u bejn il-ġnus. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu u bl-interċessjoni ta' Marija nitolbu ħafna għal morda kollha tagħna, għal dawk li qegħdin f'mart terminali, dawk li qegħdin jitħejjew biex jiltaqgħu mal-mulej, ħanin u veru. Nitolbu. Ilqa' mulej it-talb tagħna bl-interċessjoni tal-Verġni Marija u għatina l-grazzja li aħna nifirħu bir-rebħa tat-tajjeb fuq il-ħażen, tal-ħajja fuq il-mewt bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-mulej midejk is-sagrifiċċju għal-glorja ta' ismu, għal-ġiġi tagħna u tal-Knisja mħazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej li jkollna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini magħmul bniedem biex hu li twilet minn verġni bla ma naqqas jista' qaddes il-ġbubija ta' ommu inaddafna meħtijietna u jagħmel l-offerta tagħna tkun toġbok u li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irrodulek ħajr. Unfaħruk, imberkuk, unxandru l-kobor tiegħek fit-twelid ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat li dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk ismewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom il-qanitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati bħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi u Ġesu Eukaristija. Kon inti ferħu lejna Dan u l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħl qaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi dej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawr tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Veġdi Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apposti u l-Qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna dnubietna bħalma nafru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u maħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna,
ħares lejn il-fili tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħidnu bit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen, żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa. Sallim ta' Kristu Ġesu għal ħajja ta' dejjem.
minn fuq is-santi li qassamna nagħmlu talba ta' ringrazzjament flimkien. Ftakar hija l-iżjed ħanina Verġni Marija li qatt ma nstama li xi ħadd intefa' taħt il-ħarsin tiegħek, talbek lajnuna jew fittex li tidħol għalih u inti ma smajtux. Imqanqal minn dan il-ħsieb għal għandek niġri, ja Verġni Om tiegħi, għandek niġi quddiemek noqgħod midneb u niedem, ja Om li bentalla magħmul bniedem, la tistmerx it-talb tiegħi imma smani u weġibni. Amen. Li tolbu. Tifraħ mulej il-Knisja tiegħek bil-misteri qaddisa li bihom int issaħħaħa u titenna bit-twelid tal-Verġni Mqazza Marija li mela d-dinja kollha bit-tama u bih żerna għalina il-jum tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Rikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Sa mill-kappella ta' twelid tal-Verġni Marija li tinsab fil-Forti Sant'Angelo fil-Birgu. Il-festa ta' twelid tal-Madonna bdiet fil-pajjiżi tal-Vant madwar is-6 seklu u aktar tard daħlet fil-Punent ukoll. F'Malta tiġi ċċelebrata fl-Isla, in-Naxxar, il-Mellieħa, ir-Raba' Tawdex u x-Xara. O Marija, imnisla mingħajr dnub, żommi idejk fuqna l-koll biex inwettqu rieda tal-mulej u biex bħalek ma nibżawx mill-vokazzjoni li qed jitlob minna. Għamel li nkunu xhieda tiegħu f'emilna. Amen.